Festival ta' mħabba fejn tuffiħa se jaqgħat individwi u numru ta' għaddiet mhux governattivi biex iqattaw tmiem il-ġimgħa li ġej f'post seren biex jiċċelebraw dak kollu li għandu x'jaqsam mal-ambjent. Dan kien fenek il-fundatur tal-għaqda The Bubble li qed torganizza l-festival għat-tieni darba spjega kif il-viżitaturi se jesperjenzaw żwieġ bejn l-edukazzjoni u d-divertiment. Dan permezz ta' sensiela ta' lectures u taħdidiet dwar il-konservazzjoni tal-ambjent fl-isfond ta' mużika kontemporanja u l-ambjent naturali ta' għajn tuffiħa. Li kellu l-attivitajiet rilassanti ma jonqsux lanqas, burijiet artistiċi u anki żona fejn dak li jkun isirulu l-messaġġi. Fenek qal li l-għan ta' dan il-festival u li jfakkar l-importanza tan-natura u l-paċi interna fil-ħajja maġla tal-lum u dan huwa postu żmien fejn dak li jkun jista' jinqata' ftit mir-rutina ta' kuljum jesperjenza l-ġmiel tan-natura u jiltaqa' ma' nies ġodda ta' qalb tajba. Il-flus kollha li jagħmel il-festival se jitqasmu lil għaqdiet mhux governattivi li jieħdu ħsieb l-ambjent. Ġest deskritt mill-Ministru José Herrera bħala wieħed importanti ferm. Herrera spjega li l-Gvern huwa kommess li jagħti daqqatit lil dawn l-għaqdiet permezz ta' skema ta' fondi li fetħet fl-aħħar ġimgħat. Fil-fatt, temm jgħid li dawn l-għaqdiet għandhom bżonn ħafna għajnuna biex jagħmlu differenza fis-soċjetà, għajnuna li l-Gvern lest li jagħti.